Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Qed inxomm riħa fuq fl-arja. Din hija r-riħa tal-kannella. Bl-Ingliż jgħidulu cinnamon. Kosux jismu eżatt bħal kulur kannella. Imma dan ma mpinġux bih ta' dan il-kannella huwa tip ta' ħwawar. Tużah mal-ikel biex jagħmel toma jittieb. Jisu bħal bżar, jew il-meleħ. Imma ma jaħraqx bħal bżar, anzi għandu toma ħelwa, nużaw hekk f'xi torta ta' tuffieħ jew f'xi ħobs ħelu. Ikollu riħa vera tfuħ u toma vera tajba. Għalija din hija ir-riħa u t-toma tal-miliet. Intom ġieli doqtu hekk xi ħaġa li jkun fiha il-kannella fiha. Ara, issa jdu li xi ħadd minn tal-familja. Issa jrilkom xi ħaġa bil-kannella fiha. Ħataraw joġobkomx ukoll. U tafu xiex l-isbaħ żmien tas-sena reġa' wasal. Kemm inkun eċitat meta jasal il-miliet, intom tħobbuh il-miliet tfal. U x'inhi waħda mill-ewwel affarijiet li tagħmlu biex nibdew niċċelebraw? Issa jduli, ekku, il-żajnu. Noħorġu s-siġra, il-boċċi, l-istilel, il-presepju bil-pasturi, kemm noħu gost, narma u nżejjen għal-miliet. Fir-razzett tal-ħbib tagħna hawn ħafna kwiet. Waslu Zizi u Meme b'kaxxa kbira. Tgħid x'hemm fiha din il-kaxxa. Tetu, Kika u Ġiġi għandhom kurżità kbira. Zizi qed tiftaħ il-kaxxa. Wow! Ara kemm fiha affarijiet sbieħ. Fiha boċċi ħomor, girlanda tleq u stilla kbira lown id-deb. Wasal il-ħin li nżejnu għall-miliet. Kemm qed jifirħu Zizi u sħaba. Tetu, bl-enerġija kollha tiegħu qabad l-itwal tinsil. Irid idendilha madwar il-kamra kollha. Beda jdur u l-laħwa Tetu se tistordina. Tħabbel kollu fit-tinsil. Issa sar qisu boċċa tal-miliet. U Kika sabet rokna kwieta għalija. It-talent ta' Kika huwa l-arti. Ara xi presepju sabiħet penġi fuq il-ħġieġa tat-tieqa. Dawn ir-raja, dan San Giuseppe u din il-Madonna u dan Ġesu fil-maxtura. Kemm brava Kika. Sadattant Meme qed tkompli tarma s-siġra tal-miliet. Qed iżżejjinha bit-tebtipiet, bozzod żgħar li joqogħdu jtebtbu. U issa qed iddendel il-boċċi. Kemm għandha boċċi differenti x'iddendel Meme. Ara, għandha boċċa ħamra, oħra lawn il-fidda u oħra lawn id-deb. Kemm se tiġi sabiħa s-siġra tal-miliet? U Ġiġi fejn? Ġiġi għandu għajneħ fuq l-istilla lawn id-deb. Ġiġi jrid ikunu li jpoġġi l-istilla fil-quċċata tas-siġra? Ġiġi, attent! Attent, uff, kważi waqa'. Imma Meme, qabdita. Proset Meme, imnalla kontent, dejjem hemm biex tgħin. Issa flimkien poġġu l-istilla f'posta. Jibda jaqal ksieħ, twejjem żejnin, girlandi mal-bibien. Għanijiet sbieħ u kull
narma u l-bambin, siġra bit-tebtib, it-toroq kollha l-wien. Xi festin, ħafna ikel bnin, wasal l-isbaħ żmien, wasal il-miliet, reġa' wasal l-isbaħ żmien, ħobbu lil xulxin paċi kullimkien. Ding dong, wasal il-miliet. Wow, kemm inħobbu it-tiżjien tal-miliet jien. Jien, tgħix kemm qed noħu gost narma, arafti? Żomm daqsxejn. X'ġra la siġra tal-miliet tiegħi? Is-siġra tal-miliet tiegħi tilfet il-kulur. Spiċċat kollha abjad u iswed biss. Il-laħwa x'biċċa din? Ejnhom il-kuluri maġiċi. Tfal, tgħinuni inti għall-kulur lis-siġra tal-miliet tiegħi. Fakruni ftit. Is-siġra x'kulur rridu nagħmluha? Ejja, ċelesta. Maleta, mela siġra jkollha kulur ċelesti x'kull waħda. X'kulur? Bl-aħdar misni għamilta? Okej, mela nużaw l-aħdar għas-siġra tagħna. Kellek raġun taf? Ġaġġit iżbaħek u l-boċċi. Ara, ħaramel waħda ħamra hawn, oħra ħamra hawn u oħra tal-aħħar hawn. U mbagħad ħanamel 3 boċoċ oħra lewn il-fidda. Waħda, 2, 3. Uj, kemm ġejja sabiħa s-siġra tiegħi. Senna, fadalli l-istilla tfal. X'kulur se nagħmilha? Iva ta' l-istilla santija kulur isfar. Wow, kemm ġiet sabiħa s-siġra tal-miliet tiegħi. Grazzi tfal, narakom. Ġmil. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna